4 pulizija ġew premjati mill-Kummissarju Peter Paul Zammit, Dunstan Camilleri, Norman Xwiereb u Simon Xkembri ingħataw premju bħala rikonoxximent ta' meta kienu strumentali biex mara weldet tarbija fil-ħin. Intant Michael Farrugia ingħata rikonoxximent separat meta salvat tifel ta' sena u nofs il-inqafel f'karozza f'xemx tiżreġ. Il-premijiet ingħataw mill-Kummissarju Zammit waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-depo tal-Pulizija. Waqt l-istess konferenza l-Kummissarju ta' rendikont sieħ tal-ħidma li wettaq fil-korp minn mindu ġifdat fil-kariga. F'daw it-tliet xhur kienu 224 membru tal-korp li ġew trasferiti f'postijiet fejn jistgħu ikunu utilizzati aħjar wara li kienu kkunsidrati l-esperjenza u l-ħiliet akademiċi tagħhom. Fost dawn kien hemm min huwa kwalifikat fl-IT, fl-istudji diplomatiċi u anke fil-liġi. Il-Kummissarju tkellem ukoll dwar ir-ristrutturar intern li qed isir f'diversi dipartimenti tal-korp, fosthom it-twaqif tar-Rapid Intervention Unit, iż-żieda ta' riżorsi fid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Fawdex u l-mod kif beda jaħdem l-Uffiċċju tar-Relazzjonijiet Pubbliċi kif ukoll it-twaqif ta' bord ġdid tal-Akkademja tal-Pulizija. Fost affarijiet oħra dan il-bord għandu l-inkarigu biex isir reviżjoni tat-taħriġ u tar-reklutaġġ tal-kuntistabli u l-ispetturi tal-Pulizija. Sa dan it-tant il-Kummissarju Peter Paul Zammit ħabbar li fil-ġimgħati li ġejjin ser jiġu promossi numru ta' surġenti maġġuri u uffiċjali oħra. Il-Kummissarju qal il-bini tal-Akkademja tal-Pulizija mhix sew u din ser tkun lesta fl-iqsar żmien possibbli. Din ser tkun akkademja li tixraq korp tal-Pulizija modern. Fost li żjed sfidi li għandu l-korp tal-Pulizija qudiemu għaż-żmien li ġej hemm l-influss ta' immigranti u l-ġlieda kontra l-kutrabandu u traffikar ta' drogi.